fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Isisħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, inġbarna biex niċċelebra l-Ewkaristija, ejjew flimkien nitħejjew billi nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int salvazzjoni ta' min jittama fejk, Mulej ħniena. Int tama ta' min imut fidejk, Kristu ħniena. Int għena tal-qaddisin kollha, Mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ oħtna Patricia Gatt. Nitolbu. O Alla, intatina l-aqwa xhieda tas-seta tiegħek bla tarf billi taħfrinna u tħenna għalina, xerred dejjem fuqna l-grazzja tiegħek biex inħaffu t-triq tal-wedid tiegħek u tatina sehem il-ġid tas-sema bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġob. Ħennu għalija intom ħbibi, għaxit Alla laqtitni. Għaliex tagħmlu għalija bħal Alla u minn laħmi ma tiġbu qatt. Kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronz jew b'xafra tal-ħadid u b'mili taċ-ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blad. Jien naf li d-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trapp iqum u wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara lil Alla lilu narah b'ħabib tiegħi. Dak li jilmħu għajnejja ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-Mulej. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Isma Mulej leħen il-għajta tijaj, ħenna lija u ġibni, ejja et f'qalbi, fittex il-wicċu. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Jien wiċċek infittex Mulej, la taħbix wiċċek minni, la twarrabx blerra l-qaddej tijek, inti il-għajnuna tijaj tħallinix u titlaqnix. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-Mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-Mulej. Nemmen li għat nara t-tieba tal-Mulej fart il-ħajjin. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet, indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Mulej għażel 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru u qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftejt. Itolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Morru, araw, qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pup. Teħdux ma'kom la but, la ħurġa u lanqas rieq u fit-triq issellmu lil ħadd. Fid-dar fejn tidħlu
L-ewwel għidu is-sliem lil din id-dar. U jekk fija ikun hemm min iħobb is-sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għand dik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja għall-oħra. F'kull belt li fija tmorru u jilqgħukom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslet ilkom. Imma l-belt li fija tidħlu u ma jilqgħukomx, oħorġu fil-pjazzezz tagħha u għejdu sat-trab ta' beltkom infarfru mimma riġlejna u nħallu ħalikom. Ma kunu għafu dan, is-saltna ta' Alla waslet. Ngħidilkom li dak il-jowm ikun eħfef għal Sodoma milli għal din il-belt. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Waħda mill-ikbar iżisħut jekk mhux l-ikbar problema li jħabbat wiċċu magħha il-bniedem u b'mod speċjali eżisħut il-bniedem li jemmen hija bla dubju dik li bl-Ingliż tissejjaħ the problem of evil. Għaliex fid-dinja u l-ħażen, għaliex fid-dinja u d-batija, għaliex il-bniedem irid ibati, għaliex irid imut u xekk. Huma dal-mistoqsijiet kbar li jillum jew għada jħabbtu fuq il-qalb u fuq il-moħħ ta' kulħadd. U li mhux faċli insibu tweġiba għalihom. Ovvjament min it-tweġiba ma jfittixix falla, ma jsiba qatt u xekk. Smajna l-ewwel qariet nisimgħu matul din l-aħħar ġimgħa u xekk dil-ġimgħa bdejna mill-ktieb ta' Ġobb. Il-ktieb ta' Ġobb huwa ktieb fit-Testament il-Qadim sabiħ immens, tqejl naqra ta' peżanti għax ittratta dil-problema. The problem of evil, u xek. U wieħed mill-kotba, imsejħin il-kotba tal-erf, mhux il-ktieb tal-erf huwa wieħed. Però hemm sessjoni sħiħa fit-Testament il-Qadim li tissejjaħ il-kotba tal-erf. X'jiġifieri kif Alla jkellemna permezz tal-orrief tal-poplu ta' Iżrael, u xek. U għad li tal-ktieb huwa parabola fis-sens li Ġobb mhuwiex bniedem vera li jeżista bħala Ġobb, imma l-kittib sagru ispirat minn Alla jivvinta storja li permezz tagħha jrid jgħallimna veritajiet importanti ħafna. L-istess bħal parabola tal-Iben il-ħali pereżempju u xek. Dak il-missier żewġ ulietu li qiegħed jitlaq mhijiex storja vera fiha nnifisha, mhijiex ħrafa. Tittallimna tagħlim importanti ħafna fuq dwar kemm Alla jħobbna. U din il-ġrajja ta' Ġobb hija ġrajja fit-tizja li tittiftħinna u xek il-bibien ta' qalbna u ta' moħħna dwar xejdinna Alla dwar id-batija. Mela da Ġobb ħanejt fil-qosor ħafna ta' ikun raġel li jibża minn Alla, iħobb il-Alla biex niftehmu u xek. U ikun raġel għani, ikollu kull ma jrid, kellu tfal, kellu għeliqi, kellu annimali. U darba jersaq ix-xitan quddiem Alla. U Alla li x-xitan jgħidlu, ma ninsewx dinja storja fit-tizju xek. Ix-xitan Alla li x-xitan jgħidlu, qed taraħ il-qaddej tiegħi Ġobb. Ma ssibx xtejt fih, raġel tajjeb u mill-aħjar. U x-xitan ta' brekkun li jgħidlu żgur li jibża minnek u jħobbok Ġobb. Ma tajtux kull ma jrid. Wala jgħidlu tibżax ħanħallih fidejk biex tippruvaħ. U x-xitan jibdu joħodlu ħaġa lil Ġobb l-għeliqi u l-annimali u li jiedu kollha jitlifhom u jispiċċa f'qejr u jispiċċa b'marda kerra tal-ġilda. Jgħix barra fuq miżbla biex niftehmu u xek qatta ġismu. U l-ewwel jiġu ħbiebu. U ħbiebu tal-Lut li kienu kif kienet il-mentalità tal-Lut ta' dak iż-żmien, kienu jgħidu Alla li t-tajjeb itih it-tajjeb u l-ħażin itih il-ħażin. Mhux il-Lut biss kienu jgħidu hekk ta'. Eżisħut jaħna wkoll kull meta ngħaddu mit-tbatija. U nibdew ngħidu x'għamilt ħażin jien. Araw ftit ċem f'din il-mentalità. Mela Alla l-ħażin messu jtieħ il-ħażin u t-tajjeb messu jtieħ it-tajjeb. Hija tentazzjoni kera ta'. U dawn it-tlet Lut jibdew jgħidu l-oċċetta dnubek.
L-ewwel ħannew għalih, mbagħad jibdew jgħidulu aċċetta dnubek, Alla tikkastigak ta' dnubek. Jgħidulhom le jien m'għamilt l-ebda dnub. Mela l-ewwel tentazzjoni li jdu nirbħu meta ngħaddu mid-tbatija, Alla qed jikkastigani. Mhix verja tentazzjoni ġejja mix-xitan. It-tieni x'in jaqtaw qalbu huma tiġi martu. U tgħidlu wisħet l-Alla, ara x'għamillek dan Alla tiegħek li temmen fih. U taqaddis li kien jgħidil qed titkellem ta' bela. Naċċettaw it-tajjeb minn Alla u l-ħażin ma naċċettawx. Il-mulej tagħni u l-mulej ħadli jkun imbierek isem il-mulej. U x'hekk. U ġob jibqa' fidej lejn Alla. Araw it-tieni tentazzjoni li jittentana bija x-xitan Alla ma jħobbokx. Minn l-ewwel ħaġa Alla qed jikkastigak ta' dnub tiegħek. It-tieni Alla ma jħobbokx. Alla nsik. Fejn hu dan Alla li ta' parsi jħobbok? It-tieni tentazzjoni eżis ħuti li rridu niffaċċjaw u niġġildula f'mumenti ta' tbatija Alla ma jħobbokx. U t-tielet xejn martu tbedet minnu beda jewden u jipprova jifhem għaliex u għaliex wax mhux għaliex. Tentazzjoni kbira oħra. Noqogħdu newdnu ħafna b'moħħna fit-tbatija eżis ħuti. Għaliex u għaliex jien u x'hekk. Imbagħad jidhirlu Alla. U Alla jibda jgħidlu fejn kont int meta kont naħlaq is-smawijiet? Fejn kont int meta kont qed nifresh l-art? Jiġifieri kif tippretendi li tifhem lil Alla? Kif tippretendi li tifhem lil Alla? Il-ktib ta' Ġob ktib sabiħ ħafna. Ma jagħtiniex it-tweġiba sħiħa ta' Alla fuq id-tbatija għaliex eżis ħuti. Għax it-tweġiba sħiħa ta' Alla quddiem id-tbatija insibuha biss fis-salib ta' Ġesu. Eżis ħuti li nimmeditaw is-salib ta' Ġesu, li konna salib id-dar u nkun nistgħu noqogħdu war kubtejna jew bil-qiegħda quddiem u nħarsu lejh u nkellmuh u nħalluh ikellemna, hija parti essenzjali mill-fidi tagħna ta'. Mhux ta' bxejn San Ġorġ Preka kien isejjaħlu l-ktieb il-kbejjer lis-salib. Għax kien ix-xitan jersaq jgħidlek, aċċetta dnubek, Alla tikkastigak ta' dnubek, ħares lejn is-salib. Ejlu, Ġesu m'għamel l-ebda dnub, mhux meħlus mis-salib, mela mhux veru li Alla it-tbatija tfisser kastig ta' dnubej? L-ewwel tentazzjoni nirbħuha meta nħarsu lejn is-salib, it-tieni waħda. Alla ma jħobbokx. Il-mara ta' Ġob x'qaltlu u x'hekk, Alla ma jħobbokx. Ibnu l-Għażejs li tant iħobbu, dan hu ibni l-Għażejs fi ħsibt il-għaxqa tiegħi. Ma ħelsux mis-salib mela mhux vera dis-salib ifisser Alla ma jħobbnejx. U t-tielet tentazzjoni meta nibdew newdu ngħidu għaliex jien u għaliex hu l-ikbar innoċenti, għaliex hu. Eżis ħuti fil-mumenti ta' tbatija li tiġi fuq kulħadd u jridu nippreparaw ruħna għalija ta' għax tiġi fuqna wkoll. Ejjew nitħejjew għalihom billi l-ewwel nett naqraw il-kelma t'Alla u nimmeditawha. U t-tieni meta nkunu qrib xi ħadd qed ibati l-ikbar duwa li jista' jirċievi minn qed ibati tafu x'inhi li jħossu maħbub. Hemm tbatija waħda biss li Alla ma jridiex u li jrid jeqrida. Alla ma setax jagħmilha tisparixxi mid-dinja tbatija meta daħlet tagħmel parti minn ħajjitna, ma kienx parti mill-pjan t'Alla. Imma llum parti minn ħajjitna. Hemm tbatija waħda biss. Alla ma jrid il-ħadd ibati waħdu. U la ibati waħdu għax jingħalaq fih innifsu, u laqqas ibati waħdu għax ma jsibx minn ħobbu. Id-tbatija bl-imħabba wieħed jasal li jġorra bil-qawwa t'Alla u bil-fidi. Id-tbatija tal-bniedem waħdu Alla ma jridiex. Dik hija tbatija li tifnieh il-bniedem u tkissru. U għalhekk aħna bħala komunità nisranija għalhekk fuq hekk għad jiġġudikana l-mulej kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċċu sqejtuni, kont barrani u l-qajtuni. Għax il-mulej l-ikbar responsabilità tagħna lejn xulxin tafu x'inhi? Li nifirħu flimkien u nbagħtu flimkien. Aħna familja waħda. U l-mulej jridna nimxu flimkien. Għalhekk illum smajna wkoll eżis ħuti li Ġesu jibgħatu minn waslu din l-aħbar it-tajba lill-apostli tiegħu u jibgħat lilna wkoll. L-aħbar it-tajba l-ewwel qabel kollox tafu x'inhi? Aħbar ta' mħabba. Alla jħobbna, Alla jridna nħobbuh u Alla jridna nħobbu l-xulxejn. Jalla ta' bil-ħaq eżis ħuti ma naqlew qatt għajnejna minn fuq is-salib ta' Ġesu u jalla ma nħallu l-ħadd ibati waħdu għax wara kollox il-mulej fuq hekk għad jiġġudikana. Numu bil-wieqfak jogħġobkom ħuti eżies.
Kull meta niċċelebraw l-Ewkaristija, il-Mulej jisejħilna biex ngħixu l-kmandament il-ġdejд tal-imħabba tiegħu. Nitolbuh u ngħidulu: Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek flimkien. Għall-Knisja sabiex tagħti l-ħajja lid-dinja bl-imħabba ta' Kristu, nitolbu: Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għall-bliet u l-irħula tagħna sabiex isiru dejjem iżjed spazju ta' għaqda u sliem u imħabba u rispett lejn kulħadd, nitolbu: Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għall-anzjani u l-morda sabiex isibu rispett u kura fil-bżonnijiet tagħhom, nitolbu: Mulej ġeddet fina l-ġubijiet ta' mħabbtek. Għalina hawn miġbura sabiex nkunu strumenti tal-paċi fost ħutna, nitolbu: Mulej ġeddet fina. Il-Vanġelu tal-lum ifakkarna wkoll biex nitolbu għal vokazzjonijiet eżis ħuti. Kemm għamilnija tagħna din it-talba, kemm għandna bżonn nitolbu kuljum jekk iridu nibqgħu għada peta insibu saċerdot li jaħfrilna dnubietna, li jtina l-Ewkaristija, li nsejħulu meta xi ħadd ikun wasal fit-tmiem tal-vjaġġ tiegħu fuq din l-art eżis ħuti. Ejjew nitolbu ħafna l-vokazzjonijiet. Nidulu grazzi lil Mulej għall-Ewkaristija dan is-sagrament tant għażejs, u nitolbu ħal-qdusija tas-saċerdoti, tar-reliġjużi u tal-missjonarji. Niftakru bħal dejjem f'ħutna l-anzjani, il-morda, l-persuni bi bżonnijiet speċjali, dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli, dawk kollha li b'xi mod jew ieħor qed ibatu, dawk li għaddejjin minn xi mument mudlam fil-ħajja tagħhom. Ejjew ma nħallu l-ħadd ibati waħdu. Forsi huwa l-ikbar dover li għandna aħna l-insara eżis ħuti, li konna għajn u qalb miftuħa lejn id-tbatija ta' ħutna u nurruhom l-imħabba fid-tbatija eżis ħuti. Ejjew fi skiet ta' qalbna inresqu t-talbiet tagħna lil Mulej flimkien ma' dawk talbiet li offrejnielu. Ilqa' Mulej it-talb ta' wliedek u għamil is-saltna tiegħek tikber u tixteret satru fl-art kollha bi Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla l-dejjem il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamli jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżunitik u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħanejn, għamel li din l-offerta tagħna tkun toġbok biex bis-saħħa tagħha tinfetħilna l-għajn ta' kull barka bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew qlubna l-fuq, niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, f'idi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddis u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla eda. Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-Mulej
Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull dusija, għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex minn rajħibati ħa l-ħobż, radd il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek missier il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isqijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal uħna Patricia Gatt. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Omm tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejja wissa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretjent kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj
bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajjer id-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan hu l-ħaruf tal-Alla, dan hu Ġesu li jneħħi d-dnubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħanjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nejdulu grazzi bil-qalb l-mulej Jeżisħuti għal din l-Ewkaristija, nqumu bil-wieqfa u hekk illum il-ħamis niftakru l-jum speċjali li l-mulej tagħna dan is-sagrament hekk kbir u ngħidulu bil-qalb ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, min ladu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani biex mal-anġlu bil-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbuk mulej li dan il-misteru tas-sema iġeddidna fir-ruħ u l-ġisem biex kif nissieħbu ma' ibnek fit-tbatijietu aħna winxandru l-mewt tiegħu hekk ukoll niksbu fil-glorja l-wirt miegħu
u li jgħix wisaltan għal dejjem ta' dejjem. Ħanejdu bil-qalb 3 Ave Marijiet fġieħ it-3 ijiem lill-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar, nofruhom għal dawk ħutna li bħalissa forsi jħossuhom imtaqla bis-salejb tal-mart jew problemi oħra biex iħossu ta' bilħaq l-Omna Marija qrib tagħhom u lienna u l-imħabba tagħna bħala komunità taslilhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għall-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għall-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija għall-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħallif lid-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom ilkoll. Madonna